Grazzi tal-li qed issegwu l-proġett Artek. Proġett tal-Fondazzjoni Satar u l-Kunsill Malti għall-Arti. Fejn flimkien qed nesploraw l-arti u t-teknoloġija u nippruvaw inkunu daqsxejn kreattivi wkoll. Infakkarkom li iktar informazzjoni tistgħu issibuha kemm fir-rivista Satar fuq satar.org.mt kif ukoll fuq l-app tas-Satar. Man ovvjament reġa' għandna lil Kit li din id-darba se jispjegana t-tielet mudell, is-siparju kreattiv u x'veru. Ejjew naraw flimkien. Mela, Kit, għaw x'għandna jisu jidher li għandna xi ħaġa relatata mat-teatru u x'hekk. Iva, id-dinja tat-teatru, id-dinja tal-immaginazzjoni u l-espressjoni. Mela, l-modell jitlaq fit-templi ċatta li nirċievu sewwa u fiha ħansibu, fil-fatt ħansibu ġewġ cuttings li huma jisom portieri, għadhom bojo tħallihom bad jiddeċiedu kif jagħmlu. Ekku, normalment ikunu ħomor u xejn. Eżatt, jew aħmar jew qatt nota ftit, pereżempju tal-Manuel Theater, ta' Teatru Manuel fil-ħadrani. Ħodor, ekku. Fil-fatt, il-wieħed jista' jara wkoll jieħu l-ispirazzjoni. Fil-fatt il-mudell jinkludi l-cutout il-prinċipali, nibda l-kaskundin, sewwa. U minna ħansibu kważi kollox lest fiha din. Għandek il-creases, il-kisriet lesti biex hawnhekk inti ħriġt 3 livelli biex tqassam l-oli kemm tixtieq inti. Għandek waħda, għandek tnejn jew tista' tagħmilha kważi ċatta. Kważi ċatta. Allura inti dawk it-3 livelli skont x'inti tieħu ħanajdu hekk. Sewwa. Fl-istess waqt ukoll ħansibu li għandna isfel għandna flap tal-ġemp, għandna waħda li tintewa minn hemm. Dejjem meta konna daw il-linja jisamaqtuha u x'hekk fejn irridu nirsmu dejjem. Fil-fatt ħansibu wkoll tinja fil-ġemp ieħor u fuq quddiem ta' mela l-aħħar waħda tiġi fuq kollox u nerġgħu nwaħħlu din Kważi minn ġewwa naħseb ikun aħjar u tajjeb ukoll, kemm minn ġewwa kemm minn barra x'huma ġiex naħat printjati l-istess mod ħajkunu. Nista' nagħmelek ħalli anke biex nuru kif tarmaħ. Tagħmluha bil-kollha, però tista' ssir kemm bil-kollha kif ukoll b'xi naqra tejp li iżżommlok anke sakemm tinxef il-kollha tista' tgħinek ukoll. Ukoll veru. Aħna rajna l-mudell fit-taxxur qabel li kien l-artist diġitali. Li dan jagħtina lok ħafna biex inkunu nistgħu propja nieħdu dak il-footage permezz tad-device tagħna tat-teatru u tal-produzzjoni li qed noħolqu. Issa nibdew naqduhom flimkien. Ekku, l-affarijiet jibdew jagħmlu sens flimkien ukoll. Is-siparju, il-kelma ġejja minn fatt li aħna qed nużaw il-portieri biex tagħlaq is-siparju tat-teatru sewwa. ħajkun ukoll nistgħu naqbdu daw intom il-kuluni. Nixtiequ kif għedna nagħtuhom din it-tinja żgħira. Hawnhekk m'hemm xejn speċjali daw għax għandhom bżonn jitmexxew waqt qed nagħmlu l-produzzjoni. Għalhekk, ġifier ma jistgħux ikunu permanenti. Iva, kif ukoll il-mudell nistgħu niddekorawh, pereżempju hawnhekk mort tal-linjam, sajna għamilna xi taċis tal-gold. Għamilt biċċa mill-pafru tal-portiera fuq mimli wkoll. Għandna biċċa oħra wkoll li tinqata' weħeda minn din il-cutout. Tiġi weħeda dik, u nistgħu npinġu għal-forma tal-portieri, anke jekk irid naqtaħħa forma ta' żewġ biċċi tal-portieri. Allura l-mudell tas-siparju naw kif mar minn xi ħaġa kienet bajda u plain, għal xi ħaġa dekorata bil-partijiet kollha. Tinsiex aħna jekk ħanieħdu video, alright, ħanidher inċaqlaqhom. Ma jekk qed nieħu ritratt wara ritratt kif tallimna fil-bidu fuq il-mudell, ħadd ritratt hekk, mexxejthom ftit ħadd ritratt ieħor. Nista' noħloq ukoll stop motion permezz ta' ġo teatru. Il-portiera tkun qed tingħalaq. Ftit tkun qed tiddaħħal inti tagħlaq dejjem sakemm tingħalaq kollha jew viċi versa. Sewwa, imma x'inhu l-iskop ta' dan l-angolu issa? Kif nistgħu ngħidu diġà, hawnhekk nistgħu indaħlu l-karattri li nixtiequ aħna. Ħanużah fuq xenarju illi xi ftit ukoll jidher minn naħa ta' quddiem sewwa. Mela issa għandi l-mudell għandi l-background, seta' kien background iswed, seta' kien is-sema, fil-fatt għandna ċilesti għandna l-aħdar, and so on. Fil-fatt tara jiena nista' ngħid pjanajt ħana mexxejna fil-kampanja. U għandi s-sema u l-ħaxix għandi ħaxix naqtar jispikka. Qiegħed jitlaw hekk. Nistgħu niqpaw nużaw l-immaġinazzjoni tagħna u noħolqu li rridu, nista' nuża cutouts anke naqtagħhom minn xi stampi u fil-fatt niddekorhom jiena kif nixtieq. Fil-fatt hawnhekk jiffitja ħafna pereżempju dan il-cutout li għamilt u nista' nkun qiegħed proprja nagħmel din is-sensiela ta'
forsi l-ewwel parti minn xi storja li qed nikkaverja fejn qed noħloq xena fejn hawnhekk ħadd ritratt l-ewwel frame u miexi ftit frame wara frame qed immexxi l-karattri li nixtieq jiena, ndaħħal isħab, ndaħħal ix-xemx li trid tista' tagħmel. U ovvjament tista' anke tibbażawha fuq ktieb li għadek hemm rajt ukoll. U qed ninota wkoll Kit li hawnhekk di eżempju inti twejta ftit għalkemm m'għandhomx fejn jitsu xek biex toħloq dik l-idea. Liberi li jistgħu jipprovawha wkoll. Tajjeb. Tista' anke twaħħal magħha proprja xi biċċa drab li għandek ukoll tiġi Drab, iktar realistika. tiġi realistika. Tista' toħloq kif tixtieqha. Ovvjament jekk tagħmel hekk trid tagħmilhom xejn waħda dik it-tinja qabel. All Ħalli right. ma jitafġulekx minn Mhux kull hekk naħa. kompletament. Jitawġu minn fejn tixtieq. Eżattament. U di ġifieri hawnhekk għandna eżempju ġil naraw ukoll bħal xi puppet theater. Iva, dan isellef ruħu ħafna biex ikun jisu puppet theater. Ġifieri tista' tagħmel nsemmu waħda popolari l-Punch and Judy ħa biex niftehmu. Imma tista' toħloq ġiex karattri inti, tibni fuqhom, tista' tesplora wkoll l-idea ta' storyboard. Storyboard ikollok l-instances tax-xenarji kollha li ħadd tagħmel, allura kull darba kull xena pjanajta inti. Tista' anke tittallem tippjana, tikteb se jgħid il-karattru. Eżatt. Minn hemmhekk kif qed ngħidu ħadd tkun vera kreattiv kif tista' toħloq li trid u anke tikkomunikaw u tirrekordjah permezz tal-device. U jitlu ħiliet forsi ta' editjar ukoll tal-video, eccetera. Sewwa mill-bidu sal-aħħar. Tajjeb ħafna, huwa proġett interessanti immens. Jiena wkoll kważi qed nitħajjar nagħmlu nipproduċi xi ħaġa verament interessanti. Fakkarkom ovvjament kull darba li jekk għandkom xi proġett jekk tagħmluh, ibatulna ritratti tagħkom, ibatulna fuq korrespondenza@satar.org.nt biex aħna nkunu nistgħu ntellawhom fuq il-medja soċjali.